Kull sena id-9 ta' Mejju jissimbolizza l-għaqda fih dan il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, ifakkar fl-iffirmar tad-Dikjarazzjoni Schuman u l-bidu tal-proġett ta' paċi li wassal biex il-pajjiżi Ewropej jinnegozjaw madwar mejda minflok jirrikorru għal gwerer mdemmija kif seħħ fi snin ta' qabel. F'kummenti lil Net News fl-okkażjoni ta' Jum l-Ewropa, il-President tal-Parlament Ewropew u MEP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Mezzola qalet li sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea ġabet opportunitajiet bla preċedent li fi kliema l-ebda pajjiż ma seta' jilħaqhom illi kieku ma kienx hemm l-għaqda fost l-istati membri. F'Malta għadna kif iċċelebrajna 19-il sena fl-Unjoni Ewropea. Matulhom rajna bidliet kbar għall-aħjar, drittijiet ġodda għal ħafna nies, opportunitajiet ta' xogħol u ta' edukazzjoni għaż-żgħażagħ tagħna, bidliet kbar fl-ambjent, neħħejna spejjeż żejda għall konsumaturi bħal roaming u ħafna aktar. Il-President Mezzola qalet li mhux kollox kien wartu żgħar u elenkat diversi sfidi li l-Unjoni Ewropea trid tindirizza matul is-snin li ġejjin fosthom dawk illi jolqtu direttament lil Malta u Għawdex. Hemm oqsma oħra li baqalna fejn nikkonvinċu fosthom l-immigrazzjoni, l-isfidi partikolari li jiffaċċa Għawdex, it-tneħħija tal-burokrazija żejda. Hija referit ukoll għall-aggressjoni Russa li għaddejja bħalissa fl-Ukrajna, aggressjoni li tfakkarna li d-demokrazija u l-għaqda mhumiex ovvji, iżda rridu naħdmu għalihom kuljum saħqet l-MEP Maltija. Il-President Mezzola qalet li meta tpoġġi kollox fuq miżien, is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea ġabet magħha bidliet pożittivi kbar. Jiena ser inkompli nara li dak li bnejna flimkien inkomplu nsaħħuh u fejn nistgħu niksbu aktar riżultati pożittivi għal pajjiżna mill-Unjoni Ewropea. Intant fjum l-Ewropa l-Kanċellier tal-Ġermanja Olaf Scholz ser ikollu laqa mal-President Mezzola qabel jindirizza l-plenarja b'diskors illi se jitratta l-istat tal-Unjoni Ewropea u f'liema direzzjoni għandha tmur fis-snin illi ġejjin.